Il-ġimgħa li għaddiet pajjiżna kien fluttu sħiħ. Poplu sħiħ ta' kull twemmin politiku beka telfa ta' ġgan tal-politika Maltija. Wara li tħabbret il-mewt tal-Perit Dommintov kienu ħafna dawk li faħru dak kollu ta' ġid illi l-Perit Mintov għamel għal dan il-pajjiż. Iżda mhux l-istess l-artikolista Daphne Caruana Galizia li dakinhar stess filgħaxija li tħabbret il-mewt tal-Perit Mintov kitbet Glory Alleluja. Fl-istess artiklu illi kien wieħed minn bosta illi talat fl-aħħar jiem taħt ir-ritratt tal-Perit Mintov fluoresant kitbet May you rot in hell. F'intervista ma' One News, l-editur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan jgħid illi tkaża bil-pożizzjoni negattiva il ħadet l-artikolista Daphne Caruana Galizia fil-konfront tal-Perit Mintov. Mhux sorpriż, imma tkażajt bħalma tkażat ieħor bil tista' tgħid il-mod kompletament tal-ġenn ħanejdu hekk li bih kolumnist partikolari tal-Independent li ilha sama l-Independent għażlet li tuża kliem dispreġġattiv. Xavier Balzan fakkar kif l-attakk ta' Daphne Caruana Galizia fil-konfront tal-Perit Mintov ma kienx l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu fil-konfront ta' nies prominenti li ħallew din id-dinja. Għax din mhux biss attakkat il-Perit Mintov, attakkat meta Guido De Marco miet, attakkat il-ħajja personali ta' Borċulovir u attakkat nies oħra personali, inkluż tiegħi, inkluż l-eks mara tiegħi li mietet. Ġifieri din m'għandha ebda limitazzjonijiet. Tagħmel li trid, ma jimpurtax. Xavier Balzan mhux biss jikkundanna lil Caruana Galizia, iżda anke l-ġurnal li regolarment jagħtiha l-ispazju għal kitbiet tagħha. Imma mbagħad hemm l-għażla. U l-għażla tiegħi pereżempju hija li jiena m'għandix ikollix naqsam mal-Independent, ma rridx ikolli naqsam mal-prodotti li reklamu fl-Independent, ma rridx ikollix naqsam mal-magazines tagħha, taste, min isostniha, in-nies ix-shareholders li għandhom l-ażjendi tagħhom, jien ma rridx ikollix naqsam. Jgħid li għal snin twal l-artikolista dejjem fetħet il-kanuni tagħha fuq minn b'xi mod jew ieħor kien qed ikun taxkil għal Partit Nazzjonalista. Di li tiġi mhux tattakka l-persuna għax taf kif tweġġa', tattakka in-nies ta' madwar il-persuna biex kemm jista' jkun beżżagħhom. Ġifieri din hija tattika li narawha fil-politika mhux biss ta' Malta ta' kull imkien. Hija tattika li tintuża. Pa necessary m'għandniex naqsmu magħha, imma jiena l-ewwel wieħed li assolutament ma nemminix u nkompli ngħid li hija kitba sfaċċata.